Meta l-għalliema tgħidilna li qed nirrepetu l-istess 4 kelmiet, arana nduru lejn it-teżawru. Dak il-ktib kbir u goff li minkejja li jismu donnu dinosawru, spiss jgħinna nsibu sinonimi ħelwin għal kull ma nkunu rridu ngħidu. Diversi lessikografi iħarsu lejn it-teżawru bħala tip ta' dizzjonarju speċjalizzat. Saħna meta nitkellmu dwar dizzjonarju l-ewwel ħaġa li tiġina f'moħħna hija jekk online dik il-kaxxa fejn infittxu, nikbu kelma nfittxu, jekk qed nitkellmu dwar l-istampat, dak il-ktieb mill-A sa Z li jtik il-vokabolarju tal-lingwa u ħdejh it-tifsira. Teżawru jaħdem ma jagħtikx it-tifsira, ma jagħtik aktar kliem x'tista' tgħid minflok il-kelma ewlenija, jgħidulhom sinonimi. Ngħidu aħna f'dizzjonarju jekk issib jekk tfittex missier f'dizzjonarju ħajtik raġel li kellu l-uliet. Jekk tfittex missier f'teżawru itik papa, ix-xieħ, eċċetera, kliem li għandu l-istess tifsira. Bla dubju l-akbar wieħed u l-iktar wieħed mifrux u li qiegħed fl-idej huwa t-teżawru ta' Albert W. Ajus li ħareġ mal-millenju fis-sena 2000. Għal-bidu fl-ewwel verżjoni tiegħu fl-ewwel edizzjoni kien fih biss is-sinonimi. Imma mbagħad għaxar snin wara żiedlu l-antonimi. Ġifieri sinonimi qed ngħidu kliem li jrott l-istess tifsira, antonimi bil-maqlub kliem li għandu tifsira opposta. Barra dak, hemm ukoll teżawri oħra. Pereżempju, illum il-ġurnata nitkellmu fuq teżawri distribuzzjonali. Teżawri distribuzzjonali jinħadmu minn korpus u jinħadmu b'mod awtomatiku, mhux ma jaħdimhomx il-bniedem. Pereżempju, mill-korpus tal-MLRS, hemm teżawru distribuzzjonali ngħidu aħna fis-sit tal-Sketch Engine. Imbagħad hemm ukoll id-dizzjonarju Malti ta' Malti mħaddem ta' Mario Saracino Nglot li billi huwa dizzjonarju anzi monolingwi. Spiss huwa jiddefinixxi iżgħar dawk is-sinonimi. Jiġifieri tista' tgħid li għandu wkoll użu ta' teżawru. Aktar il quddiem hekk Alla jrid għandu joħroġ teżawru tematiku ieħor se jkun jismu kelma l-kelma teżawru tematiku Malti li wkoll ħajkun imqassam bit-temi b'indiċi alfabetiku fuq wara u se jkun online ukoll. B'mod ġenerali, aktar ma l-kelma tkun użata teknikament, inqas ħajkollha sinonimi. Jekk tqis pereżempju kelma kunfratija jew berettin li jużaw l-assisin jew il-fratelli, m'intix ħassibilhom sinonimi. Jekk ħares lejn lazz jew il-sien li nużaw meta aħna nitkellmu dwar iż-żraben, probabbli m'intix ħassibilhom sinonimi. Dan ma jfissirx li kliem aktar mifruxa fost il-poplu jinnaf ġiraffa, kelb, qattus, ma jfissirx li dawn ukoll għandhom is-sinonimi. Ġifieri il-bejgħa mħalta. Il-biċċa kbira tas-sinonimi jagħtu sfumatura differenti tal-istess tifsira u jvarjaw. Hekk għandek pereżempju kiel tħanżer li tfisser li kiel b'mod iktar maġġel, b'mod iktar ta' malajk, jew kiel ħafna aktar. Jekk għandek pereżempju ħajr u grazzi, nrodlok ħajr u nirringrazzjak. Xi ħaġa hija aktar letterarja mill-oħra. Ġifieri għalkemm bażikament ifissu l-istess tifsira, waħda tkun kemm xi aktar differenti. Imbagħad hemm sinonimi li t-tifsira tagħhom toqrob ħafna lejn ta' xulxin. Jiġuni f'moħħi pereżempju moxt petne, lewn kulur, jum ġurnata. Li t-tifsira tagħhom daw xi ftit jew wisq tista' tgħid li hija tant qrib li kważi jfissu l-istess ħaġa. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol,
u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu.